meta l-poplu dik kien fil-jasar tal-Eġittu u talab il-Alla sabiex jeħilsu minn dak il-jasar, it-tweġiba tiegħu kien Mosè, persuna. U l-mulej jekk jibqa' jagħmel eżistijej. Kull vokazzjoni, kull saċerdot, kull reliġjuż huwa tweġiba ta' Alla għaċ-ċirkustanzi konkreti li l-Knisja u d-dinja ikunu jinsabu fihom. U għalhekk eżistijej hemm bżonn nitolbu x'qajla nindunaw li l-mulej jkun qed iwieġeb għal tant mill-mistoqsijiet tagħna billi jibattilna persuni b'mod partikolari s-saċerdoti reliġjużi li l-mulej tom missjoni speċjali, missjoni partikolari fih dan il-Knisja. U allura eżistijej meta hekk inħarsu lejn dibattijiet madwarna, nifmu li l-mulej li tiwieġeb. Iwieġeb dejjem bih innifsu. Il-missier it-tweġiba tiegħu hija ibnu Ġesu. U Ġesu jkompli jwieġeb għal bniedem tal-lum permezz ta' dawk li jsejjaħ għalih ħalli jkunu ministri tiegħu fuq dil-art. U kull persuna li l-mulej sejħilha bħala saċerdot reliġjuż eżistej, importanti nifmu verament il-kobor, id-dinjità ta' dawn iż-żewġ vokazzjonijiet. Is-saċerdoti reliġjużi l-mulej daħħalhom fl-istess missjoni tiegħu u jaqsam magħhom il-missjoni tiegħu. Fil-fatt naraw li Ġesu hawnhekk l-appost li huwa jagħżel jibatom jagħmlu dak li kien jagħmlu stess. Per eżempju, Ġesu kien jipritka u Ġesu letteralment batom jipritkaw. Ġesu li kien jallem u jibatom jallmu. Ġesu li kien ifejjaq jibatom ifejqu. Ġesu illi kien ikeċċi x-xitan jibatom ikeċċi xjatin. F'kelma waħda, permezz tal-vokazzjoni tas-saċerdoti u tar-reliġjużi huwa Ġesu nnifsu li jkompli jaqdi l-missjoni tiegħu issa illum permezz ta' dawn ħutna li jgħidu iva s-sejħa il-mulej jagħmlilhom. Allura raw eżistijej il-kobor u żbuħija u l-bżonn li aħna nitolbu għall-vokazzjonijiet. Xi kultant aħna faċilment neħlu mal-persuna ma dak it-tali fader, ma dik it-tali soru, ma dak it-tali brother. U għajla nirrealizzaw li wara dik il-persuna aħna li naraw u niskopru fil-verità il-Ġesu li qed jinqeda biha sabiex jasal għandna. Min-naħa l-oħra din turina anke r-responsabilità ta' dawk il-persuni illi jaċċettaw din is-sejħa. Illi huma qegħdin verament jirrepreżentaw il-mulej Ġesu b'mod jew ieħor. U allura naraw anke mhux il-bżonn biss eżisti li nitolbu għal vokazzjonijiet ġodda, imma nitolbu għal qdusija ta' dawk li l-mulej sejħilhom u huma diġà aċċettaw. Allura eżistijej huwa importanti li nifhmu għaliex il-bżonn li nitolbu, għaliex it-tweġiba ta' Ġesu hija dejjem persuna fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tat-Knisja, fil-ħajja tas-soċjetà. Hekk ċertament il-mulej Ġesu dejjem isejjaħ, huwa l-bniedem li mhux dejjem jisimgħu, u għalhekk għandna bżonn nitolbu biex il-bniedem jiftaħ qalbu għas-sejħa ta' Alla. U l-lum il-ġurnata faċilment li anka nsibu ċerti ċirkustanzi illi mhux dejjem jgħinu persuni sabiex jiftħu qalbhom għas-sejħa li l-mulej jkun qed jagħmilhom. Jekk nista' nagħti eżisti xi ftit suġġerimenti prattiċi illi forsi jistgħu jgħinu wkoll. Hekk l-ewwel ħaġa kemm importanti li l-koll kemm aħna lilin mis-saċerdozju u mill-ħajja konsagrata nifhmu li l-mulej jagħmlilna sejħa. U kemm hu sabiħa li dina indaħluha fil-qlub ta' tfal. Anka f'mumenti kritiċi meta aħna nagħmluhom l-għażla ta' xi jixtiequ jsiru meta jikbru. Illi mhux qed ngħidlek ta' illi mal-option li jsir tabib, ners, inġinier jew ma nafx xiex tgħidlu jista' isir saċerdot patriju soru. Le, imma li tgħidlu issir x'issir fittex dak li l-mulej irid minnek. Ara Ġesu jridek x'issir tabib. Ara Ġesu jridek x'issir ners, speċjar, teacher, accountant, inġinier, ixinija. Ixinija anke jekk issir tabib jekk issir hija sejħa minn Alla. U allura importanti li aħna ndaħlu fina dan is-sens eżistej ta' vokazzjoni b'mod ġenerali, b'mod wiesa' li lin mill-vokazzjoni għas-saċerdozju u l-ħajja konsagrata. Li nedukaw l-ulidna, nedukaw iż-żazax tagħna, nedukaw li nafusna bħala nsara li l-mulej għandu sejħa lija. U jien f'di relazzjoni sabiħ li għandi miegħu għax infittex ir-rida tiegħu qabel ma dak li rid jien, jiena rid nistaqsih fit-talb u ngħidlu mulej urini xi trid minni. U d-dinja sabiħ eżistijej.
Anka hekk ninsisti fuqha meta jiġu teenagers pereżempju biex jażlu suġġetti partikolari fil-Form 2 jew il-Form 3 jew biex jieħlu s-sixth form jew nkella biex jieħlu l-università. Kemm hu sabiħ li aħna ndaħlu din id-drawwa. Itlob għażiż binti, itlob għażiż ibni, itlob ħabiba. Il-mulej jurik xirrit minnu, xirrit minnek. Għaliex dak li inti tagħmel fil-futur mhux sempliċement għażla tiegħek, però l-mulej jista' jkun għandu sejħa partikolari għalik. Anka f'dak li huwa xogħol tal-ħajja ta' kuljum. U dan importanti li nifhmu eżistieha illi nistaqsu, ndaħluha mulej xi trid minni. It-tieni ħaġa eżistija kemm hu sabiħa li aħna wkoll nitkellmu fuq isbuħija li tkun saċerdot li tkun reliġjuż. Forsi di l-ewwel li tiġi minna s-saċerdoti u reliġjużi. Illi aħna ħen impenjaw lil nfusna li ma niddejqux nuru sbuħija li nkunu saċerdoti, isbuħija li nkunu reliġjużi. Ma jfissirx li l-ħajja tagħna kollox huwa faċli. Ma jfissirx li ma nix is-salib tagħna x'inġorru ta' kuljum, ma jfissirx li ma nix il-problemi, djufija, dnub, limitazzjonijiet tagħna. Iva, għandna dan kollu bħal mandu kulħadd, però għandna sejħa partikolari li l-muli għamlinna li ma rridux niddejqu nitkellmu dwarha. Jekk ma nitkellmux dwar aħna eżisħuti saċerdot reliġjużi, min se jrid jitkellem dwarha? Ejjew naħduha bis-serjetà, illi npoġġuha priorità fil-pastorali tagħna, illi wkoll nitkellmu meta jkollna ċans l-opportunità hekk dwar isbuħija li verament tgħix kompletament għal Kristu għas-servizz tiegħu fil-Knisja u għall-bqija tal-umanità. Li tkun reliġjuż li tgħix f'komunità ta' sħabek fuq spiritwalità partikolari fis-servizz tal-Vanġelu u tas-saltna ta' Alla u tal-umanità kollha. Naqsmu dell-esperjenza tagħna eżistija għaliex din tista' tkun tassew hekk mumenti li ħadd ieħor ninu jirrifletti, mod speċjali meta jkun fażi li għadu qed jaraf se jagħmel. Il-vokazzjonijiet hija responsabilità però eżistija tal-Knisja sieħa, mhix biss responsabilità tagħna s-saċerdoti reliġjużi li anke nitkellmu dwar il-vokazzjoni, mhix responsabilità biss ta' dawk li jitolbu għal vokazzjonijiet, però hija responsabilità wkoll tal-familja. Il-familja mod speċjali l-ġenituri li kollhom qalb miftuħa, qalb mimlija ferħ, meta xi ħadd minn uliedhom mkien imsejjaħ biex jimxi wara Ġesu bħala saċerdot u reliġjuż. Hekk intqajt ma' każijiet ta' ġenituri pereżempju li ħaduha bi kbira xċekkjaw ruhom li binthom speċjali fejn jaħtlu tfajliet il-mulej sejħilha biex tkun soru u forsi soru ta' klawsura wkoll. Issib min ġenituri li ħaduha bi kbira li jaslu saħansittra anke li ma jkellmux il-uliedhom u li jagħmluhom b'saten ferroti biex jopponulhom din is-sejħa. Għaliex nagħmlu dan eżistiji meta hija grazzja li l-mulej jista' jagħti. Jekk int ġenitur ma tifhimix, ħall-inqas tippruvax ittellifa lil uliedek, il-bintek, il-libnek. U jekk ma tifhimix itlob il-għajnuna, itlob parir, itlob min jista' jgħinek u jigwidak, anke f'din l-arfien tas-sejħa ta' uliedek. Ġenituri eżistiji trid tkunu intom li tinkoraġixxu l-uliedkom. Jina naħseb waħda mill-diffikultajiet li għandna anqasijiet ta' vokazzjonijiet fil-Knisja ma' speċjali fl-Ewropa hija l-familji mfarkin li qed ikun eżistiji. Biex tkun saċerdot u biex tkun reliġjuż tkun persuna li verament taf tħobb u taf tħobb ħafna. Mhux tħobb ħafna. Jekk il-familja li għal-qofol ta' fejn il-bniedem jitgħallem l-imħabba, din maħniex insibuha minflok qed nintaqgħu ma' tkissir fil-familji, allura tkun aktar diffiċli li l-bniedem jagħti lilu nnifsu f'din ir-radikalità tal-imħabba li titlob minna l-vokazzjoni tas-saċerdot u tal-ħejja reliġjuża. Jekk ikonna familji b'saħħithom eżistijaj, ikonna vokazzjonijiet b'saħħithom u jkollna iktar vokazzjonijiet. U għalhekk eżistiji meta qed nitolbu għal vokazzjonijiet iridu nitolbu wkoll għat-tisħiħ l-għaqda fi-żwieġ u fil-familji estremament importanti. Meta naraw ukoll anke nuqqasijiet ta' vokazzjonijiet eżistijaj jeħtieġ li